Nilqawkom għal 17 il-podcast. Illum il-ġimgħa. Ma minniex l-erba minħabba l-fatt li kien hemm affarijiet kienu imsiefer, persuna li qiegħda qudiemi da tkun tafu minnu, però barrek ma sajniex nagħmlu il-ħamis minħabba il-logħba tal-Ħamrun kontra ix-Shakhtar Donetsk. U jaloba li ridna kulħadd isegwija bis-saħħa sew fuq it-televiżjoni u sew mill-Ground Nazzjonali, allura ridna nagħmlu il-ġimgħa bil-kwiet. Qudiemi għandi l-Walter Arciola li huwa il-Vice President ta' Sliema Wanderers. Ma tantxu ferħawis illum, nitkellmu fuq tazza li forsi stennew li tkun tazza ġdida ġol vetrini f'ta' Sliema, però donnom li fejn tidħol tazza ġdida il-belt ma jmissomlhom ħadd. Kif wala dak jafu. Walter, min kont naħseb li Walter Arciola kien ir-referi li fil-fatt huh ir-referi. U ma jindijem kont naħseb faradana mir-referi sar Vice President ta' Sliema, ġifiri ta' kien referi kien insomma Sliema, allura imma dak il-moħħażin tiegħek kien jaħseb hekk, ġifieri. Laqqas ġifieri. Mintom Strimiżi ġifieri. Għalhekk. Mela, Walter, inti wieħed minn dawk li dak li tħoss tajdu. Inti wieħed li ftit li sirt nafek l-ewwel li rajtek kont f'ta' Anthem Monsignor fil-programm tiegħu il-kampjonat fuq PBS u hemmhekk oġobni l-istil tiegħek minħabba huwa l-isti kif ngħixin. Dak it-tħoss tajdu u mhux li iżżommġu fik, però tajdu. Mhux minn wara tisma' biss jew titfa' il-botta u titlaqlem. U fil-fatt, nistgħu nibdew b'żewġ profili li ktibt fuq Facebook. L-ewwel wieħed ktibt kont għadek naħseb brabja fuq hekk nobis, sa naraw għaxix. U inti ktibt li titlef logħba tista' tiġri, imma li jkollok xeba tiġiġ jiġru wara l-ballun, iva tiġiġ. Pubblikament qed niktibha ħalli jara kulħadd. Tistgħu titilqu kollha. Yes, you can leave all of you, so that all of you understand. Għax hemm minnhom barranix. Ara tajdu xi tafu tisħu, jekk ħsibtu li aħna tannejk le maħniex. U l-ħobs minn ħalqin jiklu. Donnok ħsibta nofsija wara, għax 30 minuta wara. Mhux nofsija le ta'. Alright, 32 minutes, mbagħad fit-3rd minute li rajta jien. U inti ktibt kemm niċċara, għax fuq post preċedenti stajt ma spjegajtx ruħi sew. Fl-ebda ħin ma ktibt li kien hemm xi forma ta' korruzzjoni le. Jew li l-prijess ħadu xi ħaġa biex ħadd ma joqgħod jakkuża prijess fuq dawn l-affarijiet. Kull min isegwi t-tim ta' Sliema jaf li jieni minn day one bl-istess problema, tim bla ħeġġa u kull partita kedda. B'tim li konvint li jista' jagħti ħafna aħjar imma xi raġuni mhux. U nerġa' ntenni iva minn ma jridx jew mhux kuntent ma' tim tagħna jista' jdabbar rasu għax issa żejjed kollu żejjed. Walter, aslan saqsik għafek tibta' din u ngħidlek għaliex. Meta kont f'ta' Anthem Monsignor, jien kont hemm. Ma nafx tiftakarx, kont qiegħed hemm. U meta Anthem Monsignor saqsini dwar it-tim ta' Sliema u min naħseb li jirbaħ din it-tazza, jiena semmejt lil Floriana u Valletta, mhux għax jiena naqra l-futur, u minħabba li kien hemm il-pika bejn l-aqwa teams li jirbħu t-tazzi. Inti niftakar kellimtni wara qed li nsejtna l-Sliema, għax is-Sliema għandna tazza iktar mill-Furjana. Tazza u nofs għandi għunet li, għax waħda minnhom kienet nofs lik. Jħobb jgħid ħafna President. Li, daka peri għalli li fil-fatt darba l-oħra. Ma ħelwa, battuta ħelwa.
Jiena kont għetlek li l-għadna nitkellmu ftit wara, għetlek s-slima joġbun immens. U fil-bidu jien, meta kienu s-sidnuni anka fl-ewwel programma unek tal-podcast, jiena qed nara li s-slima għandu potenzjal qawwi li jirbħu l-kampjonat. Għadu xejn mu mitluf, għadu jċib da kollox ġam il-bidu. Minħabba li t-tim qed jirab tajb anka s-sena l-oħra, però dal-aħħar bdejt narakom li tagħmlu half-time tilabu tajjeb jew half-time tilabu ħażin u taqilbu. Jew it-tieni ħaf tilabu tajjeb ħafna u ġibu riżultat, jew it-tieni ħaf tmorru l-baħar u titilfu dak li tkunu l-baħtu fl-ewwel taqsima. Jiġifieri hawnhekk naqbel miegħek ħafna. Għax inti mbagħad li tkun fiha tħossok x'qed jiġri, x'inhu da? In-nies il-bniedem li jaħseb jaħseb imma x'inxtraw u kieku biss jinxtraw għal half time. Tajjeb, ġifieri dan Maħmej. Għali m'hemmx ħeġġa, jien nippretendi b'dak it-tim li għandkom. Għandu jkun hemm ħeġġa. Tajjeb, ġifieri jekk tgħid li Valletta serqu xi ħaġa ma serqu xejn. Assolutament. Jien naħseb iktar tajtuhom rigal tal-mi tisma' intom ilagħbu tajjeb għax aħna saw nafu, intom aħjar minna u kien jixirqilhom, Valletta kien jixirqilhom bla dubju ta' xejn. Però inti kont irrabjat ħafna għaliex. Fuq dalijetlek. Ovvjament, ma kontx irrabjat biss fuq dil-partita, ġifieri aħna għandna min isegwi l-futbol lokali inna mill-ewwel ġurnata, ġifieri dana jafu għall-players, jafu għall-coaches, jafu għall-kumitat, jafu għall-supporters kulħadd. Mill-ewwel ġurnata li bdejna lik, kull logħba qed tkun kedda. Ma ninsewx li lajn 4 ma naxxar naħseb ma lajn 8 għax ħabna. Qed nerbħu tnejb xejn ma Birkirkara plejer inqas iġibuna drok kieku kienet baqqa naħseb ġiex minuti oħra kienu jerbħunna. Ġifieri ma kienx l-ewwel partita u l-partiti li jarbaħna ma kienx hemm xi prestazzjoni li tajt isma' xi prestazzjoni għamilna il-verità. L-unika prestazzjoni li għamilna tajba kienet biss mal-tim tal-Ħamrun. Il-bqija li hija all right, passing il-verità li tiskurja ma taqlax gols il-futbol u minn dan qed imbagħtu. Ovvjament qed isiru ħafna żbalji fejn is-sena l-oħra lajna ftit goals, dis-sena lajna naħseb iktar mid-doppju diġà lajna s-sena l-oħra u għadna laqqas spiċċa nofs l-istaġun. Ovvjament daw qed ikunu żbalji li ovvjament il-coach qed jidentifika u kulħadd jarhom, ġifieri kulħadd tajna f'wiċċu li s'issa kull gowl lajna kien jew żball jew naqas ta' attenzjoni. Sejt il-logħba tal-bidu mal-belt. Li wkoll l-istess fl-aħħar fl-aħħar. Fl-aħħar minuta l-istess. Li orajt il-futbol. Esplodew il-belt anzi minn dik il-logħba. Imma li jweġġak l-iktar ovvjament din-logħba kienet iċ-cherry on the cake. Is-soltu ma tantx nikteb daqshekk wara logħba, ma sertajt kont imsiefer għax kieku dħalt fid-dressing room u bħal ma jafu l-plejers mis ngħiddejn naqdilhom fuċċhom, jiġifieri mhux l-ewwel darba li dħalt wattilhom. Imma żonat kont imsiefer u l-ewwel frustrazzjoni li sfugajt magħha kien Facebook. Ma mhux tara xi logħba futbol kollu. Mort nara logħba fuġiex logħbiet futbol, anzi waħda rebħu u waħda tlifna. Mort nara l-Inter. Int mal-Inter? Għasrajt 4 bxejn mal-Como u telf oħra u wara. Dik misruqa. Iva, misruqa. Ġermaniż. Ġifieri imma naħseb kellu weekend daqsxejn ikraħ. Vera, xim mal-Inter. U hekk waħdiet naħseb mal-Inter. Sena minix wieħed li nfalli partiti ġifieri min jafni. Anke holidays mal-familja, naħseb tista' tikkonferma lek il-mara tiegħi għax naħseb kull darba ġallat kanta li jien ndawar il-holidays mal-fixtures tal-lik. Ġifieri jien u propju dak il-holiday għamilta bi frustrazzjoni wara lajn 4 xahar. Għax jien kont se nitla dakinhar tal-logħba, mort id-dar u l-mara t-telamur dawar il-flights kollha l-weekend ta' qabel, ġifieri bi frustrazzjoni tal-logħba oħra tlift il-final u naħseb. Ma tlif xejn. Ma tlif xejn. Ma tlif xejn. Imma l-fatt tweġġek. Ħafna. Però inti għax ma nistax ma nsemmuhiex. Il-coach Pawlu Zammit. Dat diskors li qed tgħid issa u li qed anka fil-programm ta' Anvin, niftakar,
Bladu bulettu lilu inti żgur. 100%. U xejn. Ovvjament il-coach wara kull partita jagħmlu analiżi li tkun twila u tkun produttiva, ġifieri jibda ovvjament jurihom kull żball li jagħmlu. Hemm ċertu affarijiet li naħseb li mhux ma jagħtux kas il-coach, ġifieri ma nistgħu ma jagħtux kas il-coach, imma ovvjament l-iżballi li jagħmlu il-coach jgħidilhom qabel x'jista' jiġri. Ġifieri jiena nkun hemm kemm fit-tok ta' qabel il-partita, fit-tok fil-half time, ġifieri nkun ħafna preżenti, ġifieri ikolli ħafna ħin tinje, ġifieri hemm il-coach ittihom indikazzjoni ta' x'jista' jiġri u li huma l-strength tat-tim li jħorru l-weak points tat-tim ieħor. Sfortunatament hemm numru ta' players li jew ma jifilħux għall-pressure, ma nafx, ma jsegwux. Għalilkom kellimtu? Jien għadna ma tkellimx miegħu, ovvjament wasalt il-bieraħ. Naf li l-President iltaqa' mal-coach, ovvjament taħx spjegazzjonijiet, ma jien għadna ma ltqajtx miegħu qed nipprova niltaqa' miegħu għada. Il-players? Il-players, il-verità kultant aħjar nifithom. Għax inħoss li wara dak kollu li nagħmlu mhux qed ngħid għal din logħba biss. Għax fajna għandek 50-50 ċans jew titlef jew terbaħ. Imma jafu, ġifieri jiena wieħed mill-players iċċajtaw miegħi jgħidu li ħanoqtluk aħna bl-inkwiet u l-verità. Nħodhom bikbar, ġifieri waqt partita nibda nżomm sidri jibda joġani, ġifieri. Vera mingħajr mhux nsemmih jien. Jiena smajta li ftit tal-ġimgħa ilu kien hemm xi plejer u qallek għafja tiġiba bi kbira għal dil-biċċa tazza tal-ġubili. Ejwa, 100%. Issa għaliex bċajta, għaliex bis-serjetà. Jiena għalija. Jekk kienet ċajta, jiena għalija mhux ċajt. Podcast taw kien hawn Henry Bonello. U Henry qalli tal-mistħija plejer jgħidek għax jien kull logħba rrid nirbaħ, kull tazza rrid nirbaħ. 100%, ġifieri nerġa' ngħid qala bċajta u maqli bċajta, l-persuna naħseb lilhom iddispjaċih li qala, imma għalija da mux ċajt, meta ħna noħorġu l-elu. Għazzomma f'moħħok? Għal-momenti. 100%. 100%. Jena għalija. Aħna n-postu diġadan? Le. Fil-verita ma n-deċidex jena wahdi, ġiviri, imma ovvjament, naħseb kull plejer biex jarbaħ il-fiduċa jrid ixammar il-kmim ħafna iktar mill-li xamru. U jridu jtuna risposta, għax naħseb jena għanibqa għaddin d-situazzjoni ovvjament. Kif għat fil-post, minn ma jaġbux jistaqbat, jaffej nkun tinja għandhom il-number ti għandhom il-number ta' president, minn ma jaġbux jistajtla, minn ma jiriċi la paslija ma jistajtla. Jena ma nafx, pero l-esperienza uritni, mux fil-futbol Malti bis, li ħafna drabi wara telfa li tqajjem terremot, tsunami sħiħ, jimbidel. U għandi f'moħħi, nispesa naħseb li tal-bet kot qed jagħmel liqru. Imma li issa fil-logħba kontra Valletta li miskom fil-kampjonat naħseb issa tilpulu. U kif tħossa kieku jiġri hekk? Fimni, mhux ħanajdlek ma tixtieqx. Ma nixtieqx, ovvjament, mhux ħanajdlek li fl-istess ħin ma nanħaraqx ngħid ara. Mela fejridu nistgħu nilagħbu. Ġifieri ovvja. Toħu pjaċiru fl-istess ħin tinkazza l-ġimgħa ta' qabel. Però jista' jkun li din it-telfa ta' tazza, għalkemm dina mhux xi tazza ssiba s-sena d-dieħla. Għax dik jgħidu iva trofi hemm is-sena. U l-verità bħala kumitat u bħala klabb nfaqna flus biex investejna fil-plejers Maltin ukoll biex nkunu nistgħu nikkompetu għal dit-tazza x'kienet waħda. Ovvjament, naħseb min jiġi xi ħadd jgħidlek u hija dik biċċa tazza, ikun qed jikdeb għax mhux vera. Kull tim xtaq joħodha it-tazza, mhux ovvja. Anzi din il-plejers Maltin kellhom fejn resistu iżjed. Infatti aħna investejna fi plejers Maltin ukoll biex nkunu gerjati wkoll il-tazza. Ġifieri jekk tara il-formazzjonijiet tat-tim tagħna ma' formazzjonijiet tat-tim il-Maltin tagħna kellna Maltin tal-livell iktar għoli minn klabb soħra. Ġara. Pero li ma wieġibni, ora, din għadek ma kellimtux fuq dit-tazza, ma jmux fuq għal dit-tazza biss.
Però il-fatt li t-tim ta' Sliema ma kienx qed ikun konsistenti mhux logħbi huwa logħba lek kif qed inti. Fl-istess logħba ma jkunx konsistenti, fil-li jagħmel 45 minutes tibda tgħid dat-tim ma nafx min se jirbaħlu u fil-li tgħid dax sar. Ħadu xi droga fil-dressing room qed ngħidha ċajta. Pawlu Zammid, żgur li ġieli kellimtuh dwar dan. Ovvjament. Imma għandu raġuni għaliex. Tid-darba l-plejers ġabu mu. Ovvjament. Ta' qabel li tajtuh. Ovvjament dejjem konsultazzjoni, ġifieri aħna naħdmu b'sistema li kemm jista' jkun il-plejers li nġibu ikun iridhom il-coach. Ovvjament. Fair enough. 100% ta' billi ġib player li forsi il-coach ma jkunx iridu ma tigwadanija xejn, ġifieri. Aħna kull transfer market dejjem ninvolvu il-coach jitina lista, ovvjament mhux dejjem tista' ġib minn kull player li kun jixtieq il-coach nkun nixtieq aħna, ġifieri. Imma naħseb da season kienet waħda mill-iktar seasons li naħseb ix-shopping list twila li kien tagħna l-coach. Għamilniha kollha. Ġifieri m'għandux skuża daw il-players tajtuhom li intom ġew iċċi. Le, mhux il-każ ta' skuża, ġifieri dana kull coach ikun jixtieq laqwa players u kull kumitat ikun jixtieq laqwa players, ġifieri. Imma ovvjament nemmen li l-pressure dis-sena qiegħed fuq kulħadd kemm fuq il-coaches u kemm fuq il-players. Ovvjament ġieli kien hemm players is-sena l-oħra ġibtu fit-transfer ta' Jannar. Jista' jkun li nkunu vera fallejna fit-transfers ta' Jannar. Ovvjament dawn il-players dis-sena m'għandhomx dik l-iskuża, ġifieri ddur dawra madwarek tibda tara players ta' kwalità. Mhux players ġibthom just prova, ġifieri u għamilniha biex ma jkollniex ukoll suq ta' trasferimenti f'Jannar kbir. Ovvjament jekk għawdsejn is-sitwazzjoni naħseb ħajkonna nagħmlu suq ta' trasferimenti daqsxejn mhux ħażin. Diġà bdejtu x-xogħol? Bdejna. Qegħdin tixxarkjaw. Ovvjament ma naħsibx nġibu mill-lokal, ovvjament kellna ħafna players mill-lokal, imma wasalna ġifieri biex nagħlqu xi players. Mill-lokal ġifieri mhux. Ma jkunux labu. Barranin qed kienu jilagħbu hawn. Qatt ma labu li qed naraw. Kollox ġdid. Ġifieri kellna f'Jannar il-players kollha li ġibna ħlif wieħed naħseb il-Baġġo kienu kollha fil-lokal, ġifieri naħseb li għandna nesploraw naqra li ma kienu xew. U hemm xi parti fil-kumitat jaħdem apposta għalhekk? Le aħna fil-verità qegħdum kumitat li kulħadd jaħdem. Imma fil-verità fuq dawn l-affarijiet qegħdin 3 persuni il-President u Alex, ovvjament il-kumitat ikun Alex Muscat. Il-kumitat ovvjament kulħadd involut għax kulħadd hands-on, imma min jħossib pereżempju media, min jħossib transfers, min jħossib finanzi, eċetera. Ġifieri, imma ġeneralment fuq transfers qegħdin 3 persuni. Barra ovvjament il-coaches. Ġeneralment kważi dejjem naqblu ta' fanni naf ma tantx ikollna daqshekk argumenti fuq. U b'mniġieli imma mhux. Hemm xi ħaġa speċjali barra. Le. Se tisirruh minn hawn ġej. Le. Għadna ma laqniex qed naraw numru ta' players, imma ġodda law Malta ġifieri. Xi kemm taħseb jistgħu jinbidlu? Skont kif ħanispiċċaw l-ewwel parti. Jekk aħna ħanispiċċaw, aħna għalina biex inkunu kontenti irridu nispiċċaw mal-ewwel jew tieni post. Tgħid l-impossibbli, le mhux impossibbli, matematikament għandna ċans. Skwadra biex tiċċellenġja naħseb li għandna, jekk kulħadd iqum l-okkażjoni, nemmen li nistgħu nagħmluha. Issa, mbagħad ovvjament jekk ma nagħmluhiex, allura nkunu fallejna b'da transfers u rridu naraw kif insolvu s-sitwazzjoni f'Jannar. Ħaġa li kien hemm laqtitni fil-pożittiv jien li mal-Belt sew fl-ewwel logħba u darba ħafna iktar il-nies is-Snimiż irrikorrew. Kienu hemm. Kienu preżenti. Ovvjament,
U di tista' tihom daqqa lura tarġa' xi slim. 100%, ġifieri aħna supporters, hemm numru ta' supporters li tarhom hemm, xita kesħa sħana dejjem hemm. Ma jkunux bil-numri kbar, imma jkunu minn dak is-supporters vera qalbina u jkunu ħabbu t-tim. Imma mbagħad jiġu lobitek, ovvjament, tibda tella naqra n-nies. Ovvjament, kulħadd jibda jagħmel kuraġġ, ġifieri anke s-sena l-oħra x'kien ġejna fit-tieni round l-ewwel post, kulħadd beda jagħmel kuraġġ li tinżel tiżdied, ovvjament tiġi logħba bħal di. Li fl-opinjoni tiegħi laqas ċaqlaqna, ma rajtx ħeġġa biex tiskurja pereżempju, mkien ma kienet dil-ħeġġa, bil-forsi s-supporters ma tihomx tort. U s-supporters jidru mwedġajna xektar għal-kummenti fis-social media. Għandhom raġun. Ġifieri s-supporters għandhom raġun. Aħseb wara aħna li nħorġu l-flus minn ġolbut li nitilfu ħin minn mal-familja biex da volontarjament qed ngħidu, ġifieri mhux qed nitħallsu anzi nħorġu l-flus. Nitilfu ħin minn mal-familja biex inqattawha mal-plejers, il-plejers jafu kemm aħna fiċin tagħhom, ġifieri jiena il-plejers ishom il-verità, kollha nitrattom ishom ħutijien, ġifieri ħadd ma jista' jiġi jgħidlek Walter xi darba mlinnek, imma jiena bniedem li ovvjament irrid nuri frustrazzjoni tiegħi u mhux ħan iddejjaq nurija, ġifieri u jafu u li hemm ħbiberija kienu deċiżjoni ħanoħduha, ġifieri jekk postok mhux maslima, sorry, ħbib konna ma nibqgħu dabbar. Issa kif ikun hemm players li huma diġà bil-kuntratt. Ovvjament. Jekk ħadd waqqafhom ħadd ħarsu u tgħidu baj. Mhux hekk, ikun hemm plejers tiġi li wasalna f'soluzzjoni, ġifieri magħhom ma jitħassux il-kontratt kollu. Da kull tim jgħaddi minna, ġifieri hemm min jifhem is-sitwazzjoni u tasal f'soluzzjoni u hemm min ma jifhimx is-sitwazzjoni. Bir-raġun għandu kontratt ġifieri tittonoraħ, ma ġieli insertajna plejers li ftemna ma tħallas il-kontratt kollu ġieli kellna nħallsu il-kontratt kollu. Ovvjament, mhux għax iridu nħallsu l-kontratt kollu ma nagħmlux dak il-pass biex aħna ma nagħmlux change, għax aħna rridu naraw ukoll l-investiment globali li għamilna li kien wieħed sostanzjali. Allora ma nistgħux ngħidu x'jekk iridu naħħu xi ħadd ħabba l-kontratt ta' dak ma nġibx plejer li vera għandi bżonnu biex forsi nkun aħjar biex ma nitlibx l-investiment kollu li nkun għamilx. Il-verità l-ewwel għan li tidħol fl-Ewropa. Jekk ma tidħolx fl-Ewropa b'da tema li hija falliment totali. Liema parti, liema żona l-iktar li tara tajjeb li qed batu. Bħalissa ovvjament, dis-sena l-iktar li qed inbatu hija d-difiża. Il-verità, l-istatistika, ma sax merja, il-gows li qlajna dis-sena huma ħafna iktar mill-li qlajna staġun sieħ is-sena l-għaddiet. Allura għandna problema fuq wara, ġifieri mhux ma rridx nitfa' l-ħtija fuq id-difiża, ġifieri jew fuq il-plejers ta' wara jew fuq il-goalkeeper, imma huma jafu huma stess li qed isiru l-iżbali u ħabba daw l-iżbali li kultant huma banali qed insofru numru ta' goals. Ma tantx niskurjaw, il-verità li ma tantx niskurjaw, allura is-sena l-oħra l-forte tagħna kienet id-difiża. Ma konniex naqlaw dak il-goals kollha u b'xi mod tiskurja ballun. Allura ir-rebħiet tas-sena oħra kienu jkunu minimi, imma s-sena l-oħra r-riżultati kienu hemm. Dis-sena sfortunatament ir-riżultati mhux jitqulna, ġifieri. Jien naħseb qed nara qed inħossok li sa se xi bidla kbira. Jekk ikun hemm bżonn li ssir issir. Jista' jkolli ovvjament. Għattini parti. Dana kif tkellimna u l-coach ovvjament kien spjega lil players fil-preżenza tiegħi kont hemmhekk li it-targets tagħna huma ċari li nerbħu il-ġubili u li nidru mal-pastijiet ta' fuq tal-Ewropa. Il-coach stess kien qallhom li jekk mhux se naslu hemm ħajiltaqa' mal-kumitat biex nagħmlu tibdiliet, ġifieri. Jista' jkun ħajjagħmel tibdil tiegħu stess? F'liema sens? Kattiva di. Ħajjagħmel tibdiliet jekk ma jinnexxux, jinbidelu? Le, dika qatt ma ddiskutejna dak l-affarijiet diskutejna jekk aħna ma naslux għal ċerti objettivi li l-klabb armajna tim fuqhom tibdila fil-plejers bil-forsi sissiru. Issa aħna minnu kuntent magħna m'għandniex problema, kulħadd ġenajt kulħadd jaf kif nitratta l-plejers jiena u sħabi, jiġifieri kultant
sħabi stess jgħidu li qed fissidhom wisq il-plejers jew tkun viċin magħhom wisq il-plejers, jiena nħoss li għandna nibnu relazzjoni ma' plejer. U nħoss li l-plejer għandu jagħti il-100% tiegħu irrelevanti jekk għandux il-mara msifra u qed jimmissja l-mara, irrelevanti jekk mitlekx il-qattus, ovvjament ikun hemm każ ta' mart fil-familja dik tifhimhom. Imma affarijiet oħra jiena lejja mhix skuża li għax m'hawnx il-mara ma nkunx moħħa 100%, skużi. Ġibukom dak l-iskużi? Kien hemm plejers li qalu li jekk m'għandekx il-mara ma nafx ġej tagħmel missek waqt pajjiżek. Jiena il-paga fl-aħħar tax-xahar sieħa toħodha ma jiġux jgħidu li isma' għax labt ħażin jew għax qed timmissja l-mara moħħi mhux hemm ħadd ma jiġi jgħidlek isma' tinix il-paga sieħa, anzi il-paga sieħa. Għandek il-kuntratt hija dritt tiegħek. Ma allura li tini laħaqni bħalma intuk laħaqek li tini laħaqni. U nemmen li l-plejer stess jafuha tal-li mhumiex qed jagħtu il-100% mhux intenzjonalment, imma forsi bi pressure, hemm ħafna plejers li mhumiex qed jagħtu 100% u maħniex kuntenti, jien personali jien kuntent il-verità. Jien tal-pressure. M'iniex kuntent. Issa ma nemmenx li il-pressure għandu jaffettwa il-skwadra bħat-tim tagħna li hemm plejers ta' esperjenza. Jiġifieri allora kultant tibda tgħid imma x'inhi l-problema, Ovvjament, wara telfa bħal dik tar tpoġġi bil-qiegħda tipprova taħseb u kultant li ma jkollokx soluzzjoni taf x'inhi l-problema ma tistax tindirizzaha. Allora tagħmel ħadd tiddirizza isek flami, xi ħaġa tittamel. Ma tistax nibqgħu sejrin hekk żgur. Jien tal-pressure fimni nara stramba. Jien naħdem tomri u għadni naħdem. Il-pressure dejjem, tkun football player, tkun fuq advertising, tkun fuq marketing, tkun avukat, tkun whatever, fl-accounts, fl-auditing. Il-pressure mhux dejjem pressure. Mhux hekk. Ma tiflaħx il-pressure tagħmel xejn. Tiegħek ix-xogħol, mhux tittara kif sa tħallas il-ħaddiema, jekk ix-xogħol tiegħek, jekk kien taħdem għal ħaddieħor ma jdekx taħdem għalih biex hu jista' jħallas u jikabbar il-business. Mhux hekk. Sejn għax għandi Jien għalija mhix raġuni ġifier ma u l-iktar u iktar meta int m'għandekx tfal, jekk għandek tfal ta' 15-il sena ngħid iva maħna għandna plejers stabbiliti li ilhom jilagħbu fil-Premier mhux illum jew bdew il-bieraħ, ġifieri ara dik tal-pressure isek tibda tgħid ma dawn ma jifilħux il-pressure, tibda isek kultant fl-isħab. Jew skuża easy. Xi kollhom f'moħħhom tipo kollhom f'moħħhom dak is-sens ma sax taqralhom x'għandhom f'moħħhom ġifieri imma nipretend nerġa' ngħid li l-plejers nirrispettom u jafu kemm nirrispettom jistgħu tkellmu wieħed u jgħidulek kemm nagħmel għall-klabb u kemm nagħmel għalihom anke personali. Imma mbagħad nippretendi li għall-inqas ipprova. X'jiena għalija mal-aħħar logħba tal-belt u pereżempju għandna x-xahar, jiena għalija ma provawx. Verità kull mera l-logħba jekk tajna ġi xuttijiet li l-lasta, kif jista' jkun? Tim bħal dak ma tiġi xuttijiet li l-lasta. Issa qed nerġa' ngħid il-belt għandhom skwadra tajba, skwadra b'saħħitha, kell għamlu logħba fantastika, mhux illum biss, infatti jien il-plejers inġibhom eżempju bil-plejers tal-belt kif jibqa' għaddejjin sal-aħħar minuta ħajaqlaw il-ħaxix, ġifieri mhux qed ngħid li dak, imma tant konna ħżiena li l-Belt ġibnihom jidruqshom ir-Real Madrid. Il-Belt għandhom is-supporters tagħhom. Jien naħseb il-Belt anke l-fatt li dejjem jien niftakarhom kont tisar fil-bidu tal-karriera tiegħi, snin twal ilu. Li dejjem kienu jgħidu tazza ġdida aħna nżażnuha, jekk tinbidel is-Super Cup li s-silta aħna rridu noħdu għal-ewwel waħda. Vera. Veri. Cliffy Trophy, bdejni aħna, l-antika u rbaħni aħna u spiċċajni aħna. Imma ovvjament, meta jkollok dak il-numru ta' nies warajk, ovvjament anki kull player, jieħu pjaċir. U xi naqra responsabilta iktar minn kemm suppost, naħseb iħossu ovvjament. Nerġa' ngħid il-Belt għandhom skwadra li
naħseb tista' tiċċellenġi anke għall-kampjonat kieku. Hekk għandi nifhem. Ġifieri u għandhom numru ta' żgħażagħ interessanti ħafna. Jien li skantawni mhux bħala ples, u laqqas bħala supporter tal-Belt. Ma pereżempju jien noqgħod ir-Rabat. Tajjeb, fil-pjazza fejn kont jien, minn nofsinhar fejn noqgħod jien, żgħażagħ rabtin bil-ġibs, bil-bandira tal-Belt. Ja, mhux hekk. Tifhem? Kewet moħrajn joqogħdu ħdejna idendu l-bandira tal-Belt, sejrin, ferħanin bil-kaxxi tal-birra, jitfawhom fil-ġib, ġifieri għad-dawr għal-Belt. Ġifieri iż-żgħażagħ u daqgħet nitkellmu 18-year-olds jinġabru għal mal-Belt. Da bħal meta aħna fi żmienna kien hemm l-Inter fl-aqwa tagħhom ta' ħerera kulħadd iżomm mal-Inter, mbagħad kien hemm Milan bit-tlet Olandiżi, kulħadd iżomm mal-Milan u Liverpool u Manchester. Daw jiġri hekk f'Malta l-Belt. Ġifieri dawk u tibda tgħid għadha xejn sejrin jaraw il-Belt. Tinferħajda qolonijiet. Bħala support naħseb wieħed mill-aqwa li jawġu Malta ovvjament. Jien ngħid li l-aqwa il-Ħamrun tajbin ħafna wkoll bħala support, imma fl-aqwa tagħhom. Meta waqgħu ma kienx hemm daqshekk support, il-Belt baqgħu hemm. Support hija naħseb il-karattru Belti u naħseb id-dinja kollha hijek il-Belt kapitali dejjem tkun qawwija bħala support, ħafna drabi jekk ikunu. Ġifieri dik xi ħaġa oħra, però jista' jkun li din logħba li rebħu magħhom bħalma lilkom tista' tiġikom issa bir-rabja tagħkom u sa tkellmuhom il-plejers żgur jekk mhux ġakellmuhom. 100%. Jista' jkun li jgħidu żbaljajna waslet id-daqqa tiegħi bil-coach b'kollox. Jista' jkun tgħaddilu minn moħħu. Rridu ninbidlu, rridu ntuhom risposta lill-Kumitat, rridu ntuħ risposta Walter għal-xogħla tal-li konna qisna tiġijiet. Jalla jtuli kull logħba. Tifhem? Għaxek raġuni tilbu raġun ngħidilhom. Jew biedu erba' pajti tajbin. Li forsi rid ngħid xi ħaġa li kemm maħniex apprezzati bħala nies li qegħdin involuti l-administration fil-futbol. Mela jien kif taf tillaj dak il-post, kieku ma rridx ngħid xi ħaġa pubblikament, ma kontx niktibha Facebook. Ovvjament nerġa' ngħid għatta fuq Facebook għax ma kontx Malta u ma stajtx ngħidha dirett il-plejers għax kieku tħalltu għattilhom il-plejers. Imma li kultant jiċċassawni jkun hawn sezzjonijiet ma nafx ngħidu mhux ġurnalisti jkunu fis-social media, ma nafx kien hemm ċertu page li ikkwotat pereżempju il-post tiegħi u kitbet shameful comment flok da. Jiġifieri dana nixtieq dana holier than the holy. Laħan semmihom tamx ma nafx min imexxi hemm xi fuq Instagram Malta Ball u 19 xi ħaġa. Jiġifieri imma min kiteb dak il-kumment nissuġġerilu jiġi fis-siġġu tagħna. Joħroġ l-eluf minn ġolbut. Jirsisti biex iġib l-sponsors li ma tkunx faċli. Imexxi klabb tal-futbol u li mu, għax kull klabb għandu il-limitazzjoni tiegħu, ma jiġu imexxu il-klabb tal-futbol huma. U naraw jekk hemm xi ħadd minnhom dal-bravi li ma jħossuhomx kif inħossuhom aħna. Ġifieri jiena m'għandix dritt nagħmel dak ix-xogħol kollu, noħroġ dak il-flus, noħdom il-familja, naħli dak il-sija twal, m'għandix dritt nikteb kumment, għax tikteb kumment jiġejlek shameful. Nissuġġerilhom id-nies, ejjew flokna, ħanaraw, jekk nifqu aħna jaqaf il-futbol Malti. Ġifieri jekk nifqu nies bħalna li llum ngħid aħna mġienen, da l-verità jiġek addiction. Ġifieri kemm il-darba ngħid ħanieqaf, u ma jirnexxilix, tiġi addiction, ġifieri, u dawar għal kollox, nagħmlu biex inferħu lin-nies, lis-supporters, ġifieri kultant jiddispjaċik. Il-players, x'jidbu you throw the players under the bus. Jien meta l-players tagħna tafawna First Division, ma tafawniex under the bus. Il-players tagħna kienu mħallsin, ma setgħux jgħidux mhux imħallsin. Ġifieri,
l-inna tefawna under the bus, ħadd ma ġie jgħidilna msieken. Sfortunatament illum fil-futbol il-volontarjat m'għadux apprezzat. Mela plejer li jieħu l-eluf ta' paga għax tikteb kumment iduru kontrik. U jekk il-plejers ma jagħtix il-100% tiegħu jew waqqawk jew xi ħaġa, dak isma' ma xejn, ma sax nitkellmu. Kultant jiddispjaċik daw ċertu kummenti kien hemm nies fis-social media ġurnalisti ma kwotawx. M'għandix problema xi kwotawh għax jien għamiltu pubbliku biex jiġi kwotat, m'għandix problema. Imma mbagħad kultant dawk illum bidel kollox jekk tgħid eżempju li t-tifel imqareb illum jiġi bit-timbru dak ADHD. It-tifel tiegħi kien imqareb immens li jgħix il-Ġapan, immens. Kju kien ikun ADHD times 2 jew times 4. Illum sejħulu, pero illum qiegħed manager il-Ġapan ġifieri. Għax għandna dil-manija li kulħadd qed nittimbrawh. U kulħadd ma nistgħux nitkellmu dwaru. Xejn ma sax titkellem. Tifhem jekk illum jekk jiena għandi żaq qed jgħajjar bin-nies ħoxnin da. Tifhem? Jekk jien oħxon nonqos. Tifhem? Jekk jien oħxon nagħmel dita nonqos. Illum jistgħu jagħmlu l-kooperazzjoni wkoll, jonqsu wkoll. Per eżempju, dal-aħħar kont qiegħed tlaqt il-barra fil-fatt, fuq il-ġenituri kont bit-tifel iż-żgħir, mhux kont mal-mara, u nisma' persuna qed tagħti t-tok din, il-ġenituri. Isma' tuhom x'ċikkolati, tuhom x'hekk, għax għarajn għamilt operazzjoni għax inqas għamilt operazzjoni ta' jissok. Sorry. Mhijiex dik il-mod li rrid nagħllem it-tfal. Qed tifhem biex ma jiġu xobiż nagħmel operazzjoni tal-istonku. Operazzjoni kera jxini kieku tkun mart. Qed tifhem? Imma insomma, il-fatt naħseb imma li intom tista' tiġikom tajba. Kif kont qed ngħidlek. Għax iva tat-tiġieġ jista' ħansemmilek waħda. Għax għadu semmi anka fuq television u dal-axħal li kien fija, u semmi li kont qiegħed Scotland miegħu, Daniel Bogdanovic. Meta ġi Malta, dak ġielab mal-Naxxar. Tifhem? Kien ġi ma' missieru dak kienu jgħixu l-Libja, għalkemm hu mis-Slovenja u Serb, maqsum u missieru. U jien niftakar ġi jilab. U libes kien żmien il-miliet li bsu il-data ma' Naxxar. U kien ridikolu fil-logħba, U jien waqajtu għaċċajt fuq it-television, fuq replay dak iż-żmien, u lajtlu. Waqajtu għaċċajt. U għax hekk inħaqqu. Mela dal-plejer jgħaddi żmien u beda jżid. U kien hemm Sandro Mikallef u Robert Kotani f'saka għalli nistidnuh. Għetlu l-lustina kemm se jaqlali. U stidintu, u ġija. U kif ġib il-edek, għetlu jien fil-bidu, tu niskuża ruħi. Għad-diskors dispreġattiv li għed fuqek, imma ta' kienarek kienħaqek. Għalli l-ewwel ħaġa nirringrazzjak li jek skużajt ruħek, ma ġejċ iċċempi li jew kellimtni mi wara il-kamera. Metta fil-wiċċ, għaxin fil-wiċċ ħajjartni, għalli nibqa' nagħmel raqs għal-mewt. Għalli ngħidlek grazzi, għallex bis-saħħa tiegħek qed tiddan tieħ risposta. Spiċċa mat-tim nazzjonali, jilgħab l-Ingilterra First Division. L-aqwa players li U issa kont Scotland miegħu għajjat lil players għallhom dan għamilni jisdiri, mhux għallimni l-futbol. Għax bis-saħħa ta' dak li għalli rrid nisfidaħ. U sfidajtu, u l-lum l-ikbar ħabib tiegħi, u l-iktar qed nammira. U hekk iċ-ċans ta' dawk il-prijez, issa ta' daw it-tiġiġ. Kellhom bżonn jagħmlu. Tifhem? Li minn tiġiġ issa jsiru naf x'għandi ma iktar jiġri u iktar b'saħħtu. Żiemel, isiru żwiemel. Però l-belt jiġu għodu attenti minn naħa l-oħra. Li ma jarawx kbir, ma jaħsbux li issa waslu laħqu jgħidu saw wasalna, tinsiex intom is-sena l-oħra kont għadkom tilejn u ħadtu trofi. Mhux is-sena ta' qabel. Ta' qabel. Issa
il-Belġ ġalhom l-istess, terow u ħadu tazza. Missa ma jgħidux li aħna lesti, għax naħseb jixtiequ ħafna iżjed minn hekk. Nassumi għal kulħadd. Bil-ġubili ma sa jaslu mkien. Mhux hekk. Tajjeb. Għadda żmien però irridu naraw. I'm looking forward għal dil-lob issa bej Sliema u Belt. Dik li waħda li rajt is-sena jien. U għettilkom, jina zammej dakinhar il-bis kont biex xor saħmar u għabjatzek biex nkun naħat għal-Belt. U ġiet il-maratij l-ewwel loba li rat f'Malta qatt marat loba u libse blu. Libset l-tifel blu, għat li għaxina d-dadi tiegħi minn ta' Sliema minn Sacro Cor. Li ma lejn ma' Sliema jekk inti l-bis tal-Belt. U ma' Sliema ġifieri. Jalla jtur il-risposta. U jistaw jgħiru li tiġiġu, m'għandix problema. Li xtaqt ngħid ukoll llum sarinna l-ħin kienet diskussjoni jalla li xtieq ngħid huwa importanti Walter li aħna maħniex hawnhekk, jien m'iniex hawnhekk biex iwaqqa ridikolu ir-rebqa tal-Belt jew it-telfa ta' Sliema. Qegħdin hawn biex nikkritikaw ħalli it-tim ta' Sliema itejjeb il-prestazzjoni tiegħu ikonna futbol isbaħ. Tajjeb mhux Sliema il-Belt intuhom dak li ħaqhom ukoll u bis-saħħa hekk intom il-komitat li toħorġu l-flus itejn li tagħmlu minn kollu mhux biex ngħajrukom għax ngerger mara ma ngergerx imma biex nqajjimhom minn hemm. Jien ovvjament kif għedt ma najjarhomx. Ovvjament huwa aġġettiv li dak il-ħin jiġi imma il-verità ngħidu għal kulħadd mhux ovvja hemm min jgħajjar u min jagħmel xi ħaġa oħra ma insomma ġifieri. Allura jiena nażel ġifieri jiena narġa' ngħid il-plejers kollha ħbib tiegħi u jafu kemm nirrispetthom imma ovvjament nirrispett lura. Li trid toqgħodu attenti wkoll għal fatt li llum jekk tneħħi coach mhux faċli li jissib coach ieħor Malti għax ma tantx baqa'. Aħna qatt ma kienet fid-diskussjoni tagħna ġifieri li. Ħanejda xi ħadd kitbinna għalhekk qed mhux qed li inti le. Dak kiteb kif il-klabs imtlew bil-plejers barranin, speċjalment tal-Premier, hekk ukoll ħajġibu coaches barranin. U minn Gilbert Aġus, Winston u xeba coaches oħra kwalifikati pro-license li mhux jiġu ngaġġati qed jispiċċaw minn xogħol. U rrid ngħid ukoll għax żbaljajt il-ġimgħa l-oħra jiena ġibt lil Winston Muscat u għed kien l-ewwel coach li ġibt fuq il-podcast u fil-fatt dak itibla li Jesmon Zarafa kon sedintu mhux coach u sa fejna fin kien coach u sa ftitxu li kien għadu coach taħal Ormi. Infatti tkellimtu fuq l-esperjenza tiegħu bħalissa ma' Ormi. Apparti rebaħelli bħala coach tal-Belt unbeaten. Le, naf li coach. Il-fattu li jien meta stidintu ma stidintux bħala coach. Stidintu bħala wieħed mill-amministraturi tal-MPL, bħalma stidint l-Alfred Attart, bħala bniedem tekniku li jitkellem waqt il-logħba, kommentatur tekniku waqt il-logħba. Naf ukoll li kien coach u tkellimna. Kien coach magħna wkoll, magħna wkoll. Meta konna fil-first kien assistent magħna wkoll. Ekku. Grazzi Walter. Grazzi lilek. Nawgurarkom iżjed futbol sabiħ, nemmen li għandkom tim tajjeb. Għaw ħafna tim sajbin, ħalli issa wara li waqafna bit-tim nazzjonali, bil-ġublew tad-deb. Tajjeb, issa minn hawn għaxaw nibdew il-logħbi tibsin tal-MPL, il-kampjonat. Grazzi ħafna. Grazzi lilek. Niltaqgħu nhar l-erba', issa mhux il-ġimgħa.